L-lawċin Roberta Bela għalilhom is-saħħa f'idejhom. Magħna ħaġa waħda hija ċerta, is-saħħa f'idejkom, is-saħħa lix-Xewkien, is-saħħa lill-lawċin, is-saħħa lill-Maltin. Grazzi. Iżda fil-verità, sptar ġdid f'Għawdex baqa' qatt ma sar f'aktar minn 10 snin u suppost investiment tal-Vitals baqa' biss ħolma. F'diskors ta' 40 minuta fl-ewwel attività tal-Labour f'Għawdex, Roberta Bela laqqas biss semma darba l-proġett ta' sptar ġdid, konferma li dan mhuwiex priorità għall-Gvern. Fix-Xewkija Roberta Bela stqar li hu saħħaħ il-konnettività bejn Malta u Għawdex. Dan minkejja li Gvern Laburista qed juża vapur second hand u ħalla s-servizz tal-Gozo Channel mingħajr vapur ġdid. Quddiem l-Lawċin, Bela wiegħed ukoll li se jagħmel f'Għawdex l-istess żvilupp li jagħmel f'Malta. Żvilupp li wassal biex tlifna l-identità tagħna. B'ħafna bini bla pjan, proġetti kontroversjali, sistemi ta' drenaġġ li mhux laħqu, traffiku bla doċċ u provvista tal-elettriku li fis-sajf ħallitna fid-dlam għal jiem sħaħ. Intant fl-istess attività l-Ministru Clayton Bartolo baqa' għaddej bir-retorika ta' gideb, attakki u negattività. Bartolo spjega ma' dawk preżenti li għandhom għażla ta' xtip ta' ekonomija iridu. Dan meta l-mudell ekonomiku ta' Roberta Bela wassal għal splużjoni fil-popolazzjoni li sarfet f'daqqa fuq l-infrastruttura. Fit-tmiem tad-diskors tiegħu il-Ministru Bartolo rrepeta l-istess kliem perikolus li użaw Joseph Muscat u Roberta Bela meta qalu l-qorti qed twettaq vendikazzjoni politika.